Is-sena 2015 kienet sena oħra eċċellenti għat-turiżmu li rnexxla taqbes anke l-ammonti ta' turisti rekord li żaru Malta fl-2014. Aktar minn 1,800,000 turist waslu Malta s-sena li għaddiet, dan in-numru saħansitra jeskludi dawk it-turisti li ġew bi cruise liner. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u li dwaru tar rendi kont il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis fi żjara li għamel fl-Awtorità Turiżmu li fisser kif dawn ir-riżultati waslu permezz ta' strateġija ċara. Żejjed ngħidu li l-ewwel darba fl-istorja turistika ta' pajjiżna biżna il-1.8 million turist f'sena. Dan ifisser però wkoll illi meta mqabbel mal-2014 li kienet diġà sena b'saħħitha, żidna t-turisti bi 93,000 fis-sena. Nefqu 115 miljun iktar fl-ekonomija tagħna. Dan ma kienx ikun possibbli jekk ma kellniex gvern politika ċara. Ma kinux biss it-turisti li żdiedu, żdiedet ukoll in-nefqa bit-turisti nnefqu iktar minn 1,640 miljun euro. Huma bosta l-ingredjenti li tiwaslu għal dawn l-istatistiċi pożittivi fejn aktar qed jażlu l Malta bħala destinazzjoni tagħhom. The weather, it's amazing. And I like also the food. You have very good food. But more I'm into the sea. The Blue Lagoon, this is what steals my heart. So come to Malta, guys. I think it's the people themselves. They're always so friendly. We've been about 10 years now and just love it. Keep coming back. I think there's so much to do. There's the music all the time. There's the wonderful theatre, Manuel. And every single town and every single church has got something going on. It's about my seventh time. I come for 6 weeks in the winter. Paul Buġej l-kap eżekuttiv għall-Awtorità tat-Turiżmu qal li dawn il-fatturi huma l-kol kruċjali biex it-turiżmu jibqa' jissaħħaħ minn sena l-oħra biex Malta tkompli toffri pakkett turistiku kompetittiv. Turist l-ewwel ma jfittex fl-opinjoni tiegħi għall-ospitalità. Dejjem ikun irid ifittex dak li hu differenti wkoll. U f'Malta nħoss li għandna x'noffru kontinwament. Il-Ministru l-Uffiċjali tal-Awtorità tat-Turiżmu Maltija nnutaw ukoll kif qed tkun meluba l-problema tal-istaġjonalità b'wħud mill-ikbar żidiet ikunu rreġistrati fix-xhur tax-xitwa. U hekk kif iktar linji tal-ajru qed jażlu li jtiru lejn Malta, il-prospetti għal li ġej qed jibqgħu jidhru sbieħ.